Id-Deputat Nazzjonalista Martes Portelli ħabbret li se tirreżenja minn Deputat Nazzjonalista. F'daqqa oħra l-partit immexxi minn Adrian Delija, Portelli fi stqarrija fuq Facebook qalet li għarfet l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia bir-reżenja tagħha. Ir-reżenja ta' Portelli tkompli żżid mal-pressjoni fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li għal dawn l-aħħar ġimgħat ħabbat wiċċu ma' riżenja wara oħra fid-dawl tal-kriżi kbira li reġgħet fniet lill-Partit Nazzjonalista. Ir-reżenja ta' Portelli waslet għal bosta reazzjonijiet fosthom tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li 15 ilu għaqad 17 il-Deputat Nazzjonalista fosthom Martes Portelli biex isejħu għar-riżenja ta' Adrian Delija minn kap tal-partit. Bla ma semma ismu iżda b'referenza ċara l Delija fuq Facebook Azzopardi qal li tlifna kollega ħabrika u intelligenti minħabba ħaddieħor u għazit jgħid xi jrid iseħħ iktar biex jinfetħu l-għajnejn u jirtabu l-irjus. Dan b'referenza ċara r-rasi ibsa tal-kap Nazzjonalista Adrian Delija li baqa' jirrifjuta milli jwarrab minn kap tal-partit. Intant ir-reżenja ta' Portelli komplet toħroġ fil-beraħ il-qasma interna fil-Partit Nazzjonalista. Bosta partitari ġibdu l-istess ħabel ta' Azzopardi u weħlu fit-tmexxija ta' Delija. Georgina Zammit Farrugia qalet l-irjus jibsa li hemm komplu kisru dak li bnejna. Thomas Frendo għajja l-Delija għaġeb u qallu biex jitlaq il-barra. Madankollu Dlonk rabattow partitari qrib Delija b'tentattiv li jaqbżu għal-kap tagħhom. Lino Camilleri qal li l-fazzjoni Busuttil kisret partit, kulħadd tifittex l-interessi personali tiegħu. Dan fil-waqt li Emanuel Farrugia qal li l-Partit Nazzjonalista qed jitnaddaf. Ir-reżenja ta' Portelli segwi dawk ta' Angelito Xiberras, Antoine Portelli, Clyde Puli, Robert Arrigo u Cristi De Bono minn karigi importanti fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.